Ħafna jqattaw is-sajf tagħhom jilagħbu fuq il-kompjuter jew bil-PlayStation, inkella jqattaw il-ġranet jew il-baħar. Iżda l-Isaac, tifel ta' 12-il sena, l-għena tiegħu hi ħaġa oħra ta' kuljum u jmur jitma' il-qtates abbandunati. Iżda kif iddeċida li jibda jagħti ħinu għal dawn il-qtates? Jiena bdejt nara qtates dejjem dar u iġġennint. U sirt naf bil-postijiet u bdejt nitma'. U wara kollox ma jitlaqx mill-post qabel ma jkun ċert li dawn il-qtates m'għandhom bżonn xejn iżjed. Kuljum hemm malqa imur min-naħa ta' wara, impoġġi l-ikel nistennihom jiġu qabel ma nitlaq inserraħ rasi li kienu qed jieklu. Din il-passjoni għall-annimali bdiet propju mid-dar. Jien fil-bidu dejjem kelli fox terrier u qattusa u kienu jaqblu u mill-ewwel. Dejjem kif naqbad ngħid. Kelli qalbi għalihom. U l-qoddim għandek xi pjani hekk forsi bħala xogħol. Jien nixtieq insir pilot ħalli niftaħ santwarju tal-qtates. Iżda minkejja x-xogħol kollu li jagħmel ma' dawn il-qtates li jinsabu barra ma jħossux sodisfatt biżżejjed tant li ddeċida li jibda jmur jgħin f'santwarju tal-annimali. Issa ddeċidejt li nibda niġi żark, nagħtihom naqatrit u hekk. U nilab mal-klieb. Matul ix-xhur tas-sajf bħal kull tifel u tifla oħra, Isaac ikollu ħafna ħin fuq idu. Iżda matul il-perjodu tal-iskola xorta waħda se jibqa' jgħin lil dawn l-annimali. Da niġi nhar ta' Sibta u hekk u filgħaxija nibda maqtates normali. U dan għall-volontira ta' Noah's Ark ifisser ħafna hekk kif hemm bżonn kbir ta' volontira biex jgħinu matul il-ġimgħa kollha. Għal-volontira jgħu marrajt ħantanu. Importanti għal-klib, mux għalina li zed. Għal-klib ħalli joħorġuhom. Li tiġi għawek u toħroġ kelb imqar 10 minutes, għal-kelb jiswa ħafna. Wara kollox, it-talba tibqa' biex iktar tfal ikunu bħal Isaac. Tifel li għalih l-annimali ikunu dejjem fuq moħħu.